Iridu nagħmlu ekonomija li tħares il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadin u mhux waħda għaskapitu tal-familji. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kif attenda għas-Summit Ewropew fi Brussell. Bħala membru mal-Partit Popolari Ewropew, il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega kif f'din il-laqa ġew diskussi diversi temi fosthom l-skills gap illi diversi pajjiżi qed jaffaċċjaw. Hawn Bernard Grech fakkar illi il-viżjoni li għandu l-Partit Nazzjonalista l pajjiżna hija waħda ġusta u li minna igawdi kulħadd. Rridu nagħmlu dan politika li tkun qiegħda tħares lejn politika ta' kwalità, ekonomiji ta' kwalità kif aħna din insistu ġewwa Malta li rridu mmorru għal mudell ekonomiku li jkun ta' kwalità, mudell ekonomiku li jsostni ikabbar l-ekonomija però mhux skapitu tal-kwalità tal-ħajja tan-nies. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza illi l-liġi internazzjonali tibqa' tiġi mħarsa sabiex jiġu salvati l-ħajjiet partikolarment fil-gwerra tal-Ukrajina u l-konflitt f'Gaza. Tkellimt dwar l-importanza li nibqgħu nsostnu l-poplu Ukren, ma tkellimt ukoll dwar il-kriżi l-gwerra li għaddejja f'Gaza l-Iżrael kemm huma importanti li nifhmu illi l-uman il-bniedem huwa importanti u minn fejn hu. U għastqar illi l-IPP u l-Ewropa sħiħa għandha bżonn tibgħat messaġġ importanti sabiex il-paċi tirrenja fost il-ġnus. Naf il-waqt li insista li l-populiżmu qed jerfa' rasu u li ma jnistgħux inħallu n-narrattiva populista tiġri bina għaliex ir-rispett fost il-bniedem hija l-essenzjal u l-bażi ta' kollox. Bernard Grech stqarr illi iddiskuta wkoll l-isfida illi l-Port Ħieles potenzjalment qed iħabbat wiċċu magħha. Tkellimt ukoll dwar il-problema ta' direttiva Fit for 55 għalina bħala Partit Nazzjonalista qed inħarsu mill-qrib il-diffikultà illi anke l-Freeport tagħna allura il-business li ħajkun għaddej tal-containers lin u anke lejn Malta. Rridu naraw anke din id-direttiva kif se nkun qegħdin indirizzawha ħalli ma tibqax u ma tagħmilx il-ħsara li hija prevista li tista' tagħmel. Fil-kapitali Belġjana Bernard Grech kellu diversi laqat mal-mexxej Ewropej fosthom mal-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-President tal-Parlament Ewropew u MEP tal-Partit Nazzjonalista Roberta Metsola, kif ukoll mal-President tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber. Dan kien l-ewwel summit għal Donald Tusk wara illi ritorna fit-tmexxija tal-Polonja. Il-laqat fi Brussell li fokaw ukoll fuq it-tkabbir tal-Blokk Ewropew u l-istabbilità fir-reġjun.